ħanappellalek illi jekk għandek bżonn tinbidel, twaħħalx fir-raġel u fit-tfal, fil-ma sens. Mela, faċli noqogħdu ngħidu isma' x'jiena ir-raġel jgħidli hekk jew jagħmilli hekk jew diħan tkellma mar-raġel qabel ma nagħmilha, jew li tfal nwassalhom il-privat u l-mużew. Dejjem ħansibu raġuni jew skuża biex xi ħaġa ma nagħmluhiex. U tafu għalfejn? Għax ma tkunx fil-qofol tal-priorità tagħkom. Jiġifieri, jekk intom verament importanti għalikom li tneħħi x-xaħam, ara li tija l-importanza tagħha. Issa, jekk inti qed tħossi li tixtieq tinbidel, però qisu m'hemmx dik il-puxjatura biex tinbidel, ħanappellalek tagħmel xi ħaġa vera faċli u vera importanti. Aqbad biċċa karta. Fuq naħa ħa tikteb x'inhuma dawk l-affarijiet kollha li qed idejquk. Tajt pereżempju l-bikini mhux jiġini, naqta' nifsi biex nitlattaraġ, inħossni għajjiena, kulħadd jgħidli li qed nieħxien, niżżilhom kollha u wara kif qed jaffettwawk mentalment. Fuq in-naħa l-oħra tal-karta ħa tikteb inti fejn tixtieq li tasal. Tgħid jien nixtieq nidher bomba fil-bikini tiegħi, nilbes qasir u nkun vera komda tajjeb, inkun ta' eżempju għat-tfal, kulħadd jgħidli kemm għandi enerġija, kulħadd jtini l-komplimenti, dawk l-affarijiet għandhom jimmotivawk. Però ħanappellalek biex tiktibhom bil-miktub, għax iktar ma taqrom u iktar ma tarhom, iktar iva ħadd immotiva ruħek biex tinbidel. Niltaqgħu.